din Kelsie u din Martina u aħna Kelsie u Martina. Jien qabel ma ħriġtu l-audition kont ħamut. Jien ukoll kont eċitata x'kont ma niflaħx imma naħseb mor tajjeb erġgħet rajtu I'm proud of what I did. Bażikament tajtu li l-Martina u l-tifloħra. Dejt nissuspetta li anka jien bdejt nissuspetta li grupp għax bdejna nitkellmu bdejn ta' wkoll u tipo wkoll hekk maħna konna morna vera tajjeb fl-audition so ma ħsibx li ma ninqalgħu. Konna jew għedna jew ma nafx jew ħajaqduna grupp jew m'għandniex idea x'jista' jiġi. Imma ma vera ma konċerta anka wara bootcamp xorta kont għadni mhux 100% alla volja speċi konna qadna wkoll għax imma issa. Lessa, sofferrej. Nixtieq nilqa' fuq il-park li Martina Borg u Kelsie Borg. Jiena vera ħadd goals. Anke jien. Naħseb l-iktar darba li ħassni konfidenti fuq stage. Performance l-iktar in the night kemm il-vuċi tagħna actually blendja fi. Vera. Għandna grupp hawnhekk quddiemna illi jaf iwassal fi-stadji iktar avvanzati ta' din il-kompetizzjoni. Like niftakar żgur li bdejt nippanikja għax is-siġijiet kienu kollha mimlijin. Ġifieri. U jien vera ħosna ħażin. Jien kienu tajbin. Eżatt, ma kienux aċċattna lilhom. Mortna mnaqhom mal-ewwel. Sorry. U jienu Martina ma nistgħux inqulmu. Ma nistgħux nordu. Judges Houses għalija vera kien post intimu ħafna. Kont qed interter ħafna samna lak il Martina. Kienet kien provat ikkalmanina. Ħassejt iktar intimu mis-sitxa. Surprisingly, imma jien kont kalma, isni kalma, issa jien is-soltu vera nippaniki għas-soltu. Lead a mid-jar like a goddamn vampire. Le, l-axar bieċa ma jirriċin għara. Għanna ra kif għaltinna li għaddejna xasna. Il-bir ħatajtu prestazzjoni tajba ħafna, jekk għad komplu taħdmu flimkien. Inti ma taqax fit-trappola li tista' tkun overshadowed minn Martina. Minna ħatijaj jisni nistanku naħja. Etmela ħobba fija ħata ħaċat Martina. ħajemnu għannis, ħajemnu l-unit ta'kom. Għandkom l-X Factor. Ubdiet it-tawal ħafna klib kont ħammut, nirritta ġestajt inna jgħaddejna jgħule. Inkwetata, għax ħatifqaw kull mem, u ħanotkom il-live shows. Full on ugly crying, ġifiri. Ma tof kan kont bil-qeda mawġa. Kelsie u Martina huma uniċi, speċjali, għandhom ukoll ċertu depth. Jien vera mill-bidu qed like ma stennejtx li nasal saw tipo ma vera excited issa, vera excited għall l-esperjenza as a whole. Qad nimbelħa kif semgħuna u ddeċidew li jaqduna x'kieku. Eżatt. U jiena naħseb kieku jismgħuna wieħedna. Li eħe, għax il-ħagġa li belħitni kienet li kont naf li Kelsie il-vuċi tagħha vera differenti minn tiegħi, allura ma kontx naf kif ħajaħdmu flimkien, I'm like. Imma issa vera mlet sensu vera. U lesti biex naħdmu ħanerħu